Fl-aħħar sigħat kien hemm kritika lejn il-medja tal-Partit Laburista, lejn il-podcast tal-Labor u anke lejn il-Partit Laburista nifsu. Dan wara intervista li saret ma' xandar veteran John Bandi u li ġiet spinjata minn One News għal skopijiet partiġjani. Kollox beda wara li minn episodju ta' kważi sija u kwart il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-One għażlet li tella biss żewġ filmati. Wieħed minnhom ikun ta' 35 sekonda u li kien biss biċċa qasira minn argument sħiħ li kienet jagħmel il-mistieden. Blana ħari tal-Midja Laburista fi-kliem John Bandi stess ikun biss li jinstiga lil ġaħan biex joqgħod jiżvoga fl-insult. Ġurnalizmu tal-biċċa ma tagħmel ġieħ lil ħadd kiteb Bandi fuq il-medja soċjali. Spjegaw ukoll il-kummenti mhux jdejqu għax kulħadd għandu dritt jikteb li jrid, tant li anke hu għandu dritt jikteb dan kollu. Anka il-klikka estremista tal-Labor mhix kuntenta b'dan il-podcast tant li Neville Gafa fil-blog tiegħu iddikjara li moġbitu xejn l-għażla ta' John Bandi bħala it-tieni mistieden ta' dan il-podcast u spiċċa jattakka li minnu responsabbli li jagħżel il-mistiedna għal dan il-podcast u saħaq li f'kampanja elettorali għandhom jiġu mistiedna personaġġi li huma minn ta' quddiem li jwasslu l-messaġġ tal-Partit Laburista. Iżda l-kritika ta' Neville Gafa ma waqfitx hemm. Kif kompla jattakka wkoll il-Partit Laburista u ddikjara li jeħtieġ sibijiet ġodda fejn tidħol il-komunikazzjoni tal-Partit Laburista u li jeħtieġ ukoll l-involviment ta' nies ġodda. Gafa saħansitra jgħid li din il-kritika ġejja mid-delegati, l-uffiċjali, il-membri parlamentari u anka il-membri tal-kabinet tal-Partit Laburista. Neville Gafa saħansitra attakka lill-uffiċċju tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista mmexxi minn Norma Saliba li internament diġà hemm dwejjaq kbar biha għal mod kif qed tmexxi l-affarijiet bi stil antik u li mhux qed jilħaq nies ġodda.